oħra wkoll li xandru l-kelma. Nirringrazzjaw li maħniex neqsin minn dan il-pulptu, grazzi Mulej, li maħniex neqsin minn smih tal-kelma. U nixtieq nibda l-ewwel billi nirringrazzja lil pastors illi tawni l-opportunità illi inxandar dak li l-Mulej poġġieli fuq qalbi. Nemmen illi hija tkun xi ħaġa din il-konferenza li tkompli tmexxina minn glorja għal glorja tajjeb ejja ma neqfux fejn qegħdin, ejja nkomplu nissaħħu u ma norqdux. Il-fidi aħwa hija importanti. Hija importanti illa għaliex mingħajrha aħna ma nistgħux nimxu il-qudiem. U once li inti ħatamel stop x'imkien, mhux ħajkun jerġa' faċli biex terġa' tistartja il-mutur tiegħek. Tħallihiex tistaħba ġewwa fik milli toħroġha u turriha il-fidi li inti rċivejt. Illa għaliex il-fidi li għandna ġo fina aħna irċivejniha. Irċivejniha mant il-missier biex aħna nimxu l-qudiem biha. Hija r-rigal lil Mulej għall-missier tagħna. U ejja nibdew mill-ewwel vers li huwa Lut 11 vers 6. Mingħajr il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob il-Alla. Għax kull min jersaq lejn Alla jeħtieġlu jemmen li Alla jeżisti u li jagħti il-ħlas il-xieraq dawk li jfittxuh. Mela l-ewwel u qabel kollox, ejja hawn fittex il-missier. Ejja għax inti jekk inti għad barra u ma tafux, inti għadek orfni. M'għandekx missierat, forsi tafu, imma issa għandek bżonn ir-relazzjoni miegħu. U l-ewwel ma nixtieq li ngħajjed il dawk li jekk inti forsi qed tara dik dil-priedka l-ewwel darba, forsi qed tisma' lil aħwa jitkellmu l-ewwel darba. Jekk int żbaljajt, jekk inti għadek kif għamilt xi żball jew forsi għadek tħossok li inti maqbud fid-dnub li inti kont tagħmel. Tinsiex illi Kristu lilek mhux ħajwarbek. L-iżball tiegħek ma jridux, imma lilek iridek. Bħal meta liben il-ħali telaq, ħa kollox li kellu ħadu telaq. Imma meta ġilura ma saqsiex fejn mort, x'għamilt, kif għamilt. Le, kull ma qallu ejja xawwa u festin kbir jistennik. U hekk jagħmel il-Mulej hekk kif liben tiegħu, il-bint tiegħu tirritorna għandu. Mela aħna rridu niftakru wkoll minn fejn bdejna. Minn fejn bdejt. Kull wieħed waħda minna u ġew għandu testimonjanza. Testimonjanza ta' kif Kristu bidlek, kif l-Ispirtu Santu ġi ġo fik u qaċċad dak kollu li ma kienx tajjeb biex iżommok fil-linja fit-triq id-dejqa mal-Mulej. Waħdek mhux ħad tkun kapaċi tneħħihom, insa. Għaliex, għax once li int ħad tipprova waħdek, ħajrnexxielek forsi jumejn, tlieta. Imma jekk ħatħalli f'idejn l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu ħajibda jqaċċad minnek affarijiet ftit sakemm inti tkun imnaddaf minn dak kollu li tkun għadek kif għamilt. U hemm inti tibda tinbidel u tibdel ħajtek. Tgħidx ma nistax ninbidel għax diġà tfejt l-iswiċċ. Ma tistax tħallih mitfidak l-iswiċċ tittixalu. Qabel ma tajt ħajti lil Kristu 17-il sena ilu kont inħares lejn il-Mulej bħala li ġast Alla. Nirringrazzja l-Mulej illi ommi kienet ittini l-kelma, kienet tgħidli li Ġesu huwa ħaj li jeżisti. Kienet toħodni l-quddies biex nisma'. Imma l-switch tal-fi ġewwa fija kien għadu mitfi. Ma xeltux. Sakemm imbagħad mort il-fellowship l-ewwel darba. U smajt il-kelma kienet fuq id-demm ta' Kristu jaħsel lill-bniedem. U hemm stajt nara dak is-salib x'kien isarraf. Għalkemm ma kontx nemmen, imma kien jiġini għaċ biex inkun naf għal xiex dan Ġesu miet. Għal xiex dan Ġesu għex magħna wara kollox kellu għalfejn kellu jiġi. Għalfejn kellu jiġi fostna. X'kienet ir-raġuni? Kont nipprova nfittxa. U dikinhar fil-messaġġ grazzi Mulej, il-Mulej uża l-pastor u tajjieli kollha. U hemm dit tixal l-switch u stajt nagħtih ħajti. Imma dit darba tajtu ħajti għax xtaqt.
Unbidlet l-istorja fejn qabel kont ingerger biex immur nisma' l-kelma tiegħu. Bdejt niġġieled biex naħrab biex infittex immur u nisma'. Infittex fil-kelma bdejt naqra l-kelma. Il-kelma bdiet tibdilha ħajti. Illa lix fl-aħħar mill-aħħar din hi li tibdillek ħajtek. Illa lix ġo fija naraw illi dak kollu li qed ngħaddu minnu aħna, Ġesu għadda minnu waqt li kien fil-ħajja, beda jarhom daw l-affarijiet, beda jesperjenzhom, ma waqax għalihom, ma beda jesperjenzhom. Ġesu meta kien fil-ħajja tiegħu fid-dinja ġiet testjat, kellu għalfejn jiġi testjat Ġesu. Liben talla jiġi testjat, għandu għalfejn jiġi testjat. Mela jien u int għalfejn ħangergru dikinhar li nkunu għaddejjin minn test. U ħanaddu mit-testijiet, inkella fil-fidi kif ħanikbru? Kif ħankunu nafu fejn wasalna? U jekk inti għad f'dak il-moment tat-test, ftakar x'għamel Ġesu meta kien fid-deżert. Meta Ġesu kien fid-deżert, il-ġisem tiegħu kien iddajjef, kien għajja, kien għajjien, kien bil-ġuħ, kien bil-għaġġ. Ma setax jitlob l-anġli u jiġu jituħ jixrob. Imma triq rid jagħmilha kollha. Mela inti jekk inti għaddej minn xi mowġ, jekk inti għaddej minn żmien tad-deżert, tiqafx. Anke jekk tidħol minn dak il-bib imkaxkar, eqpa' dieħel. Eqpa' dieħel u poġġi bil-qiegħda u ringrazzja l-mulej li int wasalt u qiegħed bil-qiegħda. Isma' l-kelma, irċivija ħuda għax il-kelma minn fuq dal-pulptu hija għalik. Anke jekk m'intix tifhem ngħidlu mulej din għalija. Ejni nifhimha, Spiritu Santu ejni nifhimha. Ejni nirċivija u nodda għalija. Biex bekk il-fidi tiegħi tikber u nkun nista' noħroġha minn ġofija biex minn hemm barra jsir jafek. Dak li inti qed tirċievi tieħ. Tippruvax tagħti mingħajr ma tirċievi imma. Għax tinżel int. Kien hemm żmien fejn provajt. Ma nirċivix u nagħti. Oqbad nieżel. Ma tistax. Ma tistax. Il-mulej dejjem kien imur u jitlob u jieħu biex hu jkompli. U ħafna jaqtaw qalbhom għax iħossuhom xotti minn ġewwa. Qiegħed tieħu l-għaġġ li għandek bżonn, qiegħed tfittxu l-ilma li għandek bżonn. Qiegħed mur għalih kull darba, qiegħed mur bl-istess għaġġ li mort l-ewwel darba. Għalhekk huwa importanti li niftakru minn fejn bdejna. Għax dikinhar li bdejt jista' jkun mort b'grinta iktar milli forsi qed tmur illum. Eqpa' żomma dik il-grinta. Eqpa' ġri warajja, eqpa' rida. U għejdlu mulej jien irridek f'ħajti, toħroġ tħallinix naħrab minn miegħek għax huma jitilqek qatt. Tħallinix nitbiet minnek. Ma ninsewx li anka Ġesu malli kien fuq is-salib u tbiet minn mal-missier kien l-ikraħ mument tiegħu. ħabba fina. Ħabba fija. Ħabba fija l-ewwel wieħed. Qabel ma tajt ħajti lil Kristu gidba kienet xi ħaġa easy għalija. Fl-aħħar mill-aħħar kont inħobb id-drama u għadni, allura biex nirrexta fuq xi ħaġa kienet tkun ħaġa normali. Imma once li tajt ħajti lil Kristu ma kontx inkun niflaħ li ngħidha. Għaliex l-Ispirtu Talla meta jibdlek ma jibdlekx b'ċajta, ma jibdlek b'serjetà. U ma kontx nistħi ngħid fiex bidilni għax jien kont naf li Kristu bidilni l-fidi tiegħi fih hija ċara li dak li wettaq fija jeqpa' jott għax dak li jtikalla ma joħodulekx. U li ħelisni. Ħelisni minn ħafna affarijiet oħra. Ħafna. U għadu jqaċċat minni għax fl-aħħar mill-aħħar minix perfett. Ħadd minnha mhu perfett veru? Ħadd. Imma aħna nafu li aħna din miegħu għall perfezzjoni tiegħu. Amen. Immorru Ġwanni 5 vers 24. Tassew ngħidilkom li min jisma' kelmti u jemmen f'min batni għandu l-ħajja ta' dejjem u ma jsirx ħaq minnu imma għadda mill-mewt għal-ħajja. Konna mejtin. Konna fid-dinja. Konna mitlufa. Imma llum il-ġurnata li aħna tajna l-Kristu bdejna ngħixu l-ħajja. Ħajjiġu l-isfidi u mhux ħajkunu faċli. Fit-triq tiegħek mal-mulej ħajjiġu l-isfidi
U ħafna drabi mhux ħajkunu faċli. Speċjalment jekk ta' madwarek ma jkunux Kristjani fil-familja tiegħek. Ħatkun iktar ibsa għax ma ssib support. Għalhekk għandek toqgħod attent ma' min toqgħod u ma' min titkellem u ma' min tiftaħ qalbek. Grazzi mulej din il-Knisja maħniex neqsin għandna il-ġenituri tagħna, l-pastors li qegħdin hemm 24 hours għalina. Grazzi mulej, qatt ma rriġettaw li jaċċettaw li għal xi ħadd li jmuru jkellimhom. Dejjem kienu miftuħin. Tħallix tħossok waħdek imma ejjaw u iftaħ qalbek anke mal-aħwa. Fittex il-dakħuk li ilu iktar minnek biex u wkoll ikun jista' jibboostjak. Meta bdejt, waħda mill-affarijiet li fittixt kienet li bdejt infittex il-min ilu iżjed minni biex noqgħod miegħu biex nitgħallem, biex nifhem. Biex jiena għaddej minn ċertu affarijiet u jkun jista' jikkoreġini. Importanti li niġu korreġuti u naċċettaw aħwa. Jekk aħna ma naċċettawx li niġu korreġuti, il-fidi tagħna ma tistax tikber. Nieqfu fejn inkunu. U aħna ma nistgħux nieqfu fejn inkunu. Għax il-mulej ridna nimxu minn glorja għal glorja. Grazzi mulej ma dan iż-żmien li wara li tajt ħajt il-Kristu. Ma kontx naqta' qalbi u ma anke meta l-Knisja kont nara qed tiġi persegwitata, kont immur fuq quddiem biex inkun hemm. Ma kontx nersaq il-bogħod. Kont nersaq lem, nersaq iżjed viċin. Għaliex illa li ġdi hija d-dar tagħna. Hija d-dar li Alla l-missier tagħna biex ngħixu fiha. U grazzi mulej qatt ma ddispjaċini li ġejt u ħadd il-kelma minn hawn fuq. Ġew rajt ħafna aħwa jiġu jmorru lura. U ħafna drabi marru lura x'ma kinux lesti għal korrezzjoni. U bdew jonqsu ftit u jinxfu. Ejjew aħwa nużaw it-testimonjanza tagħna. Għadkom ma tafux kemm b'dik it-testimonjanza tiegħek ħafna nies jistgħu jduru lejn Kristu. Kristu għamel ħafna affarijiet u ħafna nies jafu x'għamel Ġesu għax semgħu. F'Malta semgħu żgur. Speċjalment min jara ħabbejtek sema żgur. Imma x'inbidel f'ħajtek għadhom ma semgħux. Kif bidel il-kirin, kif bidel il-ħut l-oħra kollha. Tagħmel differenza għal persuna żgur. 100%. Meta nbidel Pawlu kulħadd ħares leħ filli kien joqtol in-nies da filli jfaħru lil Kristu, filli f'daqqa waħda sar parti minnhom. X'inbidel? Għaraf li jkollu relazzjoni mal-missier. Meta kien fil-momenti ta' dlam ġol ħabs, Pawlu ma waqafx. Beda jfaħħal lil mulej u nfetħu l-bibien. Iġifieri, jekk inti taf li inti tħossok maqful, illa għaliex għex fid-dnub aħroġ, imxi l-qudiem għal Kristu, tiqafx. U waħda mill-affarijiet li hemm fl-Iskrittura hija ta' dik il-mara li tkellha tnixxija tad-demm. Nammiraħħa għaliex wara snin twal li laqas kien baqala 1 cent. Grazzi brox dejt tikkopja ftit. Johan ta' ftit. Dik il-mara ħarbet tiġri ġo folla nies fejn Ġesu kien miexi fejn kulħadd beda jaħbad miegħu. Rassa sħiħa ta' nies. F'daqqa waħda din missitu. U Ġesu dar għallhom min missni. U f'daqqa waħda l-apostli qalu inti min missek dan nies kollha kif jista' jkun? Kif ħadd induna? Kemm il-darba aħna suppost ġejna u niġru għal Ġesu ma morniex għax rajna fuq l-oħra fuq quddiem. Min qed jitolbu fuqhom mhux ħanoħroġ għat-talb. Għalkemm minn postok tista' tirċievi wkoll. Illa għaliex il-grazzja t'Alla teqpa' nieżla mas-sala kollha. Alla qiegħed kullimkien mhux qiegħed pożizzjoni waħda, imma dak il-pasta fidi jista' jagħmel differenza ikbar. U waħda mill-affarijiet jien rajta. Jien ma kontx nemmen li persuna jista' jaqa' taħt il-qawwa ta' Alla. Imma l-mulej urini biċċal li tista' ssir. Niftakar konna għadna ħażebuċ u ġi Davide Galassi, niftakar konna din nitolbu. U kien hemm il-pastor, kien hemm Pastor Maniela, kien hemm Davide.
U jien konti għad fuq wara hemmhekk, jisu fejn is-siġġijiet hemmhekk, imma ħażebux ovvjament. U qal inti jħares lejn hija fil-mulej qed lu naħseb għalik qed jgħid. Qalli le għal mhux għalija għalik qed jgħid, qed lu le għalik qed jgħid. Qalli int ejja law. Emnuni aħwa ma xtaqx noħroġ. Imma saqajja qabdu mixjin waħedhom. Insejt nitfilhom ir-remote, sorry. U ħriġt. U kif wasalt qoddim, kull ma għamel nefaħ. U emnuni l-iskirt fil-mulej. U dak il-ħin emmint kemm veru l-Ispirtu tal-Alla jista' jiġri u jfittxek anke jekk inti xi kultant ma tkunx trid u xorta jurik biex int ma tkunx nieqes. Illa lil ħadd minn uliedu ma jħallihom neqsin. Bħalma l-asfur tal-bejt isib l-ikel, hekk aħna nsibu wkoll. U ma ninsewx li aħna mhux bil-ħobż biss ngħixu ma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. U dik il-mara ejja naqrawha dik is-silta għaliex aħjar hekk ħalli narawha mill-Iskrittura wkoll. Mela. Mela. Grazzi Ġesu. Qabel naqraw tagħha Ġesu meta kien mal-apostli u kienu sejrin fuq id-dajsa u għamil mal-temp, dik kienet xi ħaġa li l-mulej kien ilu jori li wkoll. Ma kont sanħalli għal iktar tard imma jisu mhux hekk irid. Meta kien fuq dik id-dajsa u raqat, xirraw dak il-maltemp isir fuq il-baħar, beda jitqalleb dak il-mewġ. Huma twerru u għandhom raġun. Illa lix min ikun fuq il-baħar jaf illi l-baħar filli jkun lix filli f'daqqa waħda jibda jwadbek min naħa l-oħra u jekk inti ma tkunx persuna mdorri fuqu ħajwerrek. Marju jaf x'qed ngħid. U jispiċċa jkissrek b'mod illi anke jekk stess tagħmel kuraġġ jaqtaħħulek għax inti tibda tara kull mowġa twal minnek ġejja għalik. Iħin kollu diħla ġo fik li inti kważi id-dajsa tiegħek tispiċċa bla direzzjoni. Jiġifieri kważi jekk sejjer lejn l-art taf li ħa taħbad mal-art. Jekk sejjer il-barra ħad tkompli diħel ġol mewġ u jekk ħad tipprova tidħol ġol mewġ, il-mewġ ħajinbuttak u jerġa' jitfak minn fejn saqt. U ħafna drabi aħna jiġrinna. Inkunu qegħdin f'dik id-dajsa fejn min għalina li Ġesu wariqet, fejn Ġesu mhux jismana. U nibdew nitħabtu ma' dak il-mewġ li jibda ġej għal ġofina kontinwament. Bla waqfien ma jaqafx. Sakemm jiġi f'dak il-mument li waħda mill-mewġ tant raħħa kbira li tkun kważi qtajt qalbek. Imma ninsew li aħna għandna bżonn ngħidu l xi ħadd. Għandna bżonn ngħidu lil Ġesu. U Ġesu x'għamel xi ngħidulu baqa' riqed? Għax kien jaf li mhux ħajjer u seta' baqa' riqed. Seta' qallhom ħalluna ħanistrieħ. Imma qam għax jisma' l-karba tal-ulied. U qam u qallhom kemm għandkom fidi żgħira. U fi ftit sekondi b'kelma waħda b'awtorità. Hekk hemm miktub aħwa b'awtorità. Waqqaf il-mewġ kollu li kien ġejġo fihom. Waqqaf dak kollu li huma kienu beżana minnu. Hekk il-problema tiegħek daqshekk kbira. Li iktar met tipprova tiġġieled u tissielet għal ġo fiha, iktar ħadbati. Imma ieqaf aqbad ma dik il-blata li hija l-fidi, aqbad ma sidek Ġesu Kristu, aqbad l-Iskrittura f'idejk ftakar li din hija x-xabla tiegħek. Irbota ma' qalbek jekk jista' jkun u għajjatlu. Ieqaf waħdek u għajjatlu, insal minn hemm madwarek u għajjatlu. Jekk l-oħrajn tal-qulura inti qbem ieqaf u għajjatlu. U ħajwieġbek. Li wieġibni l-mulej aħwa. Fil-mumenti diffiċli il-mulej wieġibni. Xieda tagħha, testimonjanza tagħha. Anka fil-mumenti fejn kont naħseb illi ħanċedi
dejjem għajjat li lura. U lill-uliedu dejjem ħajsejħilhom lura. Grazzi Ġesu. Mark 5 min vers 21. Ġesu. U wara li Ġesu reġa' qasam bid-dajs għax-xatt ieħor, waqt li kien ħdejn il-baħar inġabret madwaru kotra kbira ta' nies. Ġesu dejjem kull fejn kien imur kien ikun hemm nies qegħdin hemm jistennewh biex jisimgħuh. Meta taqraw l-Iskrittura pruvaw pinġuha quddiem għajnejkom ix-xena l-aħwa biex tifhmu x'kien għaddej. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru. Dan malli raħ inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna. Għallu bint iż-żgħira waslet fl-aħħar. Ejja qiegħed idejk fuqha ħalli tfiq u tgħix. Isimgħuha l-fidi tiegħu dal-bniedem. Ma qallux ejja u forsi binti tgħix, qallu ejja poġġi jdejk u binti tgħix. Kien jaf li dan Ġesu seta' jagħmel dak li talbu. U Ġesu telaq miegħu. Ġifieri waqt li kien sejjer Ġesu, waqt li kien sejjer miegħu, kien baqalu x'isir. Illa li Ġesu mhux daw il-mirakli biss saru oħrajn għal ħarsibhom kollha. Għax qed inservina l-ktieb. U kien hemm mara li kienet ilha 12 sena sħaħ dbati bit-tnixxija tad-demm, mhux ġimgħa aħwa, mhux xahar, 12 sena. Għexet 10 snin martirju bluġieħ u ma setgħetx tieħu rjuħ. Tmur għand min tmur. Kienet batet wisq taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha. U mhux biss ma swilha xejn, imma marret għall-ar. Ħafna nies li nesew il-Kristu marru għand it-tobba marru għall-ar. Għax nesew l-iktar biċċa importanti. Ma jfissirx li t-tobba m'għandniex bżonnhom. Għax l-erfu tajulhom, waħedhom ma setgħux iġibuh. Imma ma jfissirx li għax huma għandhom l-erf għandhom l-awtorità fuq Alla. Alla huwa aqwa mix-xjenza. U dak li x-xjenza mhijiex kapaċi ssolvi, Alla ġa solvi ħalik fuq is-salib. Jiġifieri jekk inti jgħataw jew qiegħed tarana u forsi tgħid jien marit, tgħid jien marit. Iżjed. Imma ibda hemmen li inti mfejjaq illum. U f'isem Ġesu Kristu niddikjaraw fejqan totali fuqek. Issa stess f'isem Ġesu Kristu. Għax aħna għandna dik l-awtorità li tajjenna u mela ejjew nużawha. Ejjew nkunu ta' kuraġġ għaliha lil ħaddieħor. B'hekk biss il-fidi tiegħek ma teqpax mistoħbija. Meta semet b'Ġesu, ġiet qalb il-folla, resqet warajh u missitlu l-mantar. Għas kelmitu, missitu biss. Għaliex? Għax hu jaf x'għandek bżonn. Qabel ma titolbu, dak li ħad titolbu ġa tajulek. Int kull m'għandek tagħmel toħodha. Bħal Vittorja, l-Vittorja diġà tajjinna. Aħna kull m'għandna nagħmlu nimxu fiha. Mhux faċli. Imma jekk ħanimxu fiha, ħanippersistu fiha, ħanaslu. F'ħafna affarijiet oħra nippersistu. Bħal meta forsi tkun tixtieq tiżdied fil-paga, tippersisti sakemm toħodha. Sakemm rid tixxi karozza persistejt u xtrajta. X'ħadd ma żammek, mhux xorta ta' rasek għamilt. Meta kont qiegħed tagħmel id-dnub, x'ħadd waqfek għax rid tagħmlu? Le. U meta waqfuk x'għamilt? Ma ċċettajtx, rid tkompli. Mela allura ħadd għal-vittorja li ta' Kristu issa. Tajjilek b'xejn. Ma qed jistenna xejn lura. Ħaġa waħda. Imħabtek. U mħabtek mhux miegħu biss.
Ma bħalma qal l-ikbar kmandament x'inhu. Ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Iġveret jistennik li tħobb lilu u tħobb il-ħutek. U jekk inti tħobb il-ħutek, il-fidi tiegħek ma tistax tibqa' moħbija. Imma trid toħroġ u xandara ma' kull rokna tad-dinja. Ġesu minnu fih intabaħ bil-qawwa li ħarġet minnu. U dal lejn il-kotra u staqsa. Min mess l-mantar? Id-disċipli tiegħu qalulu qed tara dawn in-nies kollha jrossu madwarek tistaqsi min? U beda jħares madwaru biex jara jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtod bil-biża' għax għarfet x'kien ġrala. Resqet, inxteħtet f'riġlejh. Kemm hu sabiħ li nixteħtu f'riġlejn il-mulej ħawa meta nintelqu fih. Mattaw 11 vers 28 ejjew għandintom li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jienu li nserraħkom. U serraħ lil dil-oħt. Di oħtna fil-mulej, grazzi Ġesu. U għaw għajtilab bl-isbaħ isem Ġesu. Binti, ibni. Għallila, it-tobba li mort għandhom fejquk. Nikdeb naħseb, sorry. Il-fidi tiegħek fejqetek. Mur bislim u kun infejqa mill-mar tiegħek. Għamlet kuraġġ u ħarġet tat it-testimonjanza tagħha min kienet li fiqet. U ħaddieħor seta' jara x'qawwa għandu Sidna Ġesu Kristu. Mela inti li għataw tkun fiqt, tiddejaqx toħroġ u tagħti x-xhieda tiegħek minn hawn fuq x'għamel miegħek il-mulej. Ftit sena kważi sentejn ilu kont weġġajt saqajja. Kont weġġajt saqajja waqgħid fuq ix-xogħol, ġibit legament minn saqajja tax-xogħol ħadun il-poliklinik. U qalu wieħed minnhom qal li skużani ħanħallik hawn waħdek, qal li ma ħajkolli mur, qed lu waħdi minix. Qed Sidi Ġesu Kristu miegħi. Qed lu mur. Tħallna poġġew li duni nitla' taraġġ, qed ma nistax nitla' taraġġ, qed muġuħ. Qalt li mela ħantellawk bil-lif, ġabu li wheelchair, tefgħuni fuq wheelchair u tellawni fuq. Biex nitku ftit l-ewwel ħaġa li għamlet tefatni quddiem bib ta' toilet. U l-bib kien jinfetaħ il-barra. U kif għażat tipoġġitni hemm, waħda mara insertajt nafa fetħet il-bib. U l-bib l-ewwel daqqa li ta' ġo saqajja. Tant li l-wheelchair dawrituli. U dil-persuna qalt li ups, sorry, qalt li naħseb irqattek. Qed għalhekk hemm missejtni biss. Qed ma ġara xejn tinkwetax. Loġieħ kompla jippersisti biex int kompli tiġi għar. U tħallna fis-sala, u kif tħallna fis-sala tellawni għalli ħanoħdulek l-X-ray. Ħadu l-X-ray. U x'in ġiet qalt li isma' qalt li trid ngħidlek x'għandek. Qed tela jien infejjaq. Qalt li għadek kif ħadna l-X-ray. Qed tela jien infejjaq. Qed tela mejli. Qalt li għandek nerv mixbut u qarsa mal-għadma. Qalt li suppost, qalt li għandek sena, average, timxi, qalt li ma ħatimxi zopp. Qed tela mela f'isem Ġesu Kristu jien nimxi dritt ċema. Għamlet li il-faxex u tlaqna. U qalt li xi ħaġa oħra, qalt li inti tħobb il-futbol, qed li iwa. Qalt li żgur 100% li f'din is-sena żgur ma tistax tilgħab futbol. Qalt li ma tistax tilgħab futbol. Tela mela ħan iskur jiżjed, grazzi mulej. Tela thank you. U mort id-dar u wara bis 3 xhur erġajt dejt impoġġi saqajja ġol ground tal-futbol. Dak il-ħin loġieħ kien għadu hemm. Imma jien bqajt nemmen li jien infejjaq. U jien mhux ħanoqgħod fuq li qal il-bniedem imma fuq li qal Sidi. Xi ħaġa oħra u jagħtaw Alessandro kellna testimonjanza oħra kien weġġa saqajh. Koptu. U kien hemm żmien twil li qalulu ma ħajkun jista' jimxi normali. Imma grazzi mulej wara li tlabna miegħu l-isptar stess. Ftit wara beda jimxi normali fejn ħadd ieħor kien għadu bil-krozzi. Għal min jixtieq aħwa intom kollha welcome li tiġu tinaqdu magħna nhar ta' tlieta għal logħba futbol. Tkun xi ħaġa tajba biex nevanġelizzaw u nxandru l-Kristu flimkien.
Min ġili ġi jaf li meta ġili anka jaqa' plejer u jweġġa kemm il-darba mmur fuq u nitlob miegħu. Huwa tajjeb illi nużaw anka l-affarijiet tal-isports biex anka ngħinu lil ħaddieħor jara fil-Kristu. Grazzi mulej meta kien hemm persuna u beda jida jsiktuh. Daqshekk tagħmel differenza. Forsi jerġgħu jibdew il-logħba ta' wara ma jerġgħu jiftakru u jerġgħu jieqfu. Ma tistax taqta' qalbek. Inti dak il-plejer li fil-logħba l-mulej għandu bżonn. Mhux biex tilab tajjeb, imma biex l-oħrajn jaraw il-Kristu fik. Uża f'kull sitwazzjoni li tkun, f'kull post li tkun, użaha l-Kristu. Jekk huwa post tax-xogħol, użaha l-Kristu. Jekk jgħad barra, użaha l-Kristu. Il-bejt, użaha l-Kristu. Grazzi mulej, jienu ġesrit fuq il-bejt konna nitkellmu fuq il-mulej. Konna żgħar nafu lil xulxin, illum il-ġurnata bqajna nafu lil xulxin żgħar xorta, għax aħna żgħar fi Kristu qegħdin hawn bħat-tfal tiegħu flimkien. Testimonjanza oħra ta' fidi kienet konna jienu l-mara morna nistadu, għal min ma jafx ma ħobbx nistad. U kelli nkaxkal l-mara titgħallem tistad ukoll, imma grazzi mulej għandi sajjida tajba, ġiela qabdet jew maqbad xien. Sakemm ma tħabbilni x-xeħuta flimkien ukoll, dik konferma tal-li aħna l-flimkien. U waqt li bdejna nistadu, konni n-nasija fix-xemx ma qbadniex ħuta. U jien qedlu mulej qedlu tina ħuta x'Fabjan tiddeq u tgħidli biex immorru. Tina ħuta. Fil-pront badna naqbdu l-ħut. U badna tlieta. Qedlu grazzi mulej. Fil-pront nara ċorma żgħażagħ niżlin jiġru biex jaqbżu jowmu. Issa ġejtu xeqbat il-ħuta, ġo qalbi. U kien hemm wieħed fuq għallhom iddumux, għallhom, qabżet Fabjan qalt li qed tara tgergirx, qalt li x'daqt jitilqu. Tela wieħed minnhom reġa' ċuff fejn nistat jien, grazzi. Ma ġara xejn, maħfuru lest. Fil-pront nara ġuvni nieżel in-niżla, itsappab, koptu minn fuqha. Nieżel. U dak il-ħin dort u ħares leħ, wara li ħares leħ, nara l-Fabjan ħares lejja. Kelmu. U sħabu għallu l-wej jaqbes. Għallom ma tafx li jien ma nistax ninżel, għallom jien jek ma ussellu, ma nistax ninżel nom b'saqajja. Imma l-mulej kbir. Għetlu sma, brother, għetlu nistan kelmek. Għalli għajdli, għetlu inti taf li Kristu jista' jfejqek. Għalliwa, għalli kombinazzjoni għat ma t-teacher tal-mużew jien. Għetlu grazzi mulej mela, għetlu mela l-kelma tafa. Għalliwa ta' għalli jgħidunna minna iwa. Għetlu nistan itlob miegħek. Għalli għal xiex. Għetlu b'sfiq saqajk. Għalli iwa mux xorta. Għetlu mela tista' tiġi ħdejja, għetlu ħanpoġġu jizda ħdejja fuq saqajk. U Fabjan kienet tiġi qabdet titlob grazzi mulej dik hija importanti aħwa. Grazzi mulej li tani mara li taf x'għandha tagħmel f'dawn l-affarijiet ukoll. Li inti met inti qed tagħti messaġġ jew inti qed titlob ma' xi ħadd, ħuk li għad miegħek ara li jibda jitlob għalik, jinterċedi għal dak li qed titkellem fuqu biex il-kelma Alla biss toħroġ minn fommok. Inqas minna iżjed minnu, speċjalment f'dak il-mument. U xirrani ħanpoġġi idejja fuq saqaj, għalli tweġġanix ta' għalli ara ma tafassilix għaliex ma nistax nimxi insew. Tlu jiena mhux ħammissilek saqaj, qedlu ma ħanitlob fuq. Tlabna, dak il-ħin wara li tlabna da laqalli si, u waqqasnu, għatal għal-fuq, dak il-ħin ma ħarist leħ. Zammejt raxi baxxa, għetlu mulej, għetlu jekk għadu jitsappab, għetlu ħana qaċċajt. Id-dubitajt. Għax da laqalli vit, waqas korfina. Bisna li nafżgur rajt il-Fabjan titbissem. U f'daqqa waħda, bħarri ħadda minn maġembi jek. U nisma ċuff ġol ilma. Jaħsibtu nizel il-superjur, nizel għalijom biex jitellaħħom mill-ilma. Kien sar il-ħin u ġi għalijom. U ma tajċ kassa, dattant erġajt komplejt niprofa nistat, u bdejt nejdlu mulej, għamel li din tkun testimonjanza, mulej, għamel li din tkun testimonjanza. Fil-pront nara l-dat tifel tila mill-ilma. Saqaj hin nefħa ma baqaċċem. Kien ilu sentej bi għan nefħa. Għallin kont weġġajt fil-futbol u għallu li ma nistax nilab iżjed futbol.
għax weġġa l-koppa kellu inġerina gravi. Għatlu grazzi mulej, għalli fiq ta' dan li jisħabu, għallom Ġesu fejjani. Testimonjanza ħajta bħal dik fejn in-nies qed jisimgħu. Għalli taf x'għamilt? Eġġejja tiegħi. Għalli mort fuq is-superjur u għetlu. Għetlu x'għetlu? Għallu kif int qatt metli li Ġesu seta' jfejjaq li saqajja. Għallu int suppost tallimni lili. Xi sena wara qed nilagħbu l-futbol ħal-qormi. U kien jagħtem jilgħab il-futbol. Il-mulej kompli juri t-testimonjanza li għamel tkompli s-seħ. Dak li tirċivi mant il-mulej. Twaqfux ġol knisja biss. Tiqpax tiddikjara li inti mfejjaq sakemm għadek ġol knisja biss. Għaxaw veru huwa shelter. Imma xin toħroġ hemm barra tibqa' temmen dak li Alla tak. Mill-bqija ħaterġa' tieħu dak kollu li kellek jekk ma jiġix qar. Tinsix li meta l-mulej natfek. Dak id-dnub li jkun telaq, dak id-demonju li jkun telaq minn miegħek. Jekk ħajerġa' jiġi, mhux ġej waħdu. Imma ħajġib oħrajn miegħu. Ħajġib oħrajn miegħu u ħajkisrek. Ħajfarkek. U jista' jkun li dik tkun l-aħħar tama li kellek jekk ma tkunx tiflaħ tqum lura. Aħjar tiqpaw u taf li għadek qed taffeċ milli titlaq il-barra u tgħid daqshekk. Għax mhux faċli terġa' tqum. Użawhom it-testimonjanzi jaħwa li jkollkom u tilizzawhom. Għax daw jagħmlu ħafna kuraġġ il ħadd ieħor. U ħafna minna sfortunatament kull ma jkollna bżonn huwa dik in-naqa kuraġġ. Dak in-naqa nar, dak in-naqa fuel biex tistartja l-magna lura. Użaw, evangelizzaw xandru l-kelma. Tistaħbewx tibżawx il-mulej wedek illi mhux ħatkun int li titkellem quddiem minn għandek titkellem ma ħajkun hu li jitkellem minn fommok. U serraħ rasek li once li jibda jitkellem ma tkunx tista' tieqaf. Ma tibdix issib stop. U dawk il-ktajjen li jkunu qegħdin jorbtu l dak il-persuna jaqgħu. U l-qalb tibda tinħall illa lix il-leħen tal-missier huwa dak li jħolli l-qalb. Grazzi Ġesu, jien kien hu li ħalla qalbi. Fitxuh u poġġu ħin miegħu. Poġġu ħin ta' intimità mal-mulej u l-kelma. U jekk qed tħossok xott, ixrob. Ixrob. Għalhekk dil-konferenza tal-Faith Explosion inħobba. Illa li xfija nara ħafna nies jerġgħu jqumu fil-fidi tagħhom. U jerġgħu jqumu fil-fidi tagħhom għax ikun hawn testimonjanzi iktar mis-soltu. Aħna nafu min jattendi grazzi Ġesu, nafu li kull session, kull service ikun hawn fejqan u jkun hawn ħelsien ta' ħafna nies. Naraw nies ġodda ġejjin kull jum, kull service. U dak ifisser li hemm ġew jeżisti Alla. U jiġi onorat. Illa li xkieku ma jiġix onorat, dan il-frott ma narawx. U hemm nies li lesti jservuh. Grazzi mulej nerġa' ngħid għall-pastors tagħna x'huma tnejn l-iktar tnejn li jaqdu. Forsi aħna naqdu fil-kameras, forsi aħna neħdu ħsieb iż-żgħażagħ, forsi hawn min jieħu ħsieb il-bara xers. Kollha din inservu. Imma l-pastors li għandhom il-pis tal-Knisja fuqhom qed iservu l-iktar. Illa lix qegħdin ħarsu lejn uliedhom spiritwali. U ħajħossuhom ħażin jekk wieħed minnhom jonqos u jisparixxi bħalma jħossu l-mulej. Anka kuraġġ, grazzi mulej jagħmlu żgħażagħ. Grazzi mulej aħna neħdu ħsieb il-youth minn 13 sa 18. Grazzi mulej iktar met jgħaddi żmien iktar qed jiġu żgħażagħ. Sal-ħadd li għadda konna 15. Ħadna pjaċir narawhom jingħaqdu flimkien u jifirħu fil-mulej. Mhux għax kien hemm il-kwantità ta', imma x'bdiet il-kwalità. Bdiet il-kwalità li bdiet tixgħal dik il-fjamma għal Kristu. Ħadd qabel konna din fejn il-baħar, konninna ġurnata. Fl-aħħar ftit, wieħed miż-żgħażagħ kien der fuq it-televiżjoni u ġie wieħed fuq, għallunt mhux li kont dert
fuq il-television, għallu fuq Got Talent, għallu iwa. Għetlu muru zaħħa, kienu zaza, għetlu muru zaħħa. U kelmu għam għal-Kristu. U ħad pjaċirna rom jenaqdu jmorru jxandru l-Kristu fl-imkien. Ija barka kbira aħwa li tara zar minna jenaqdu biex jxandru l-Kristu. Fejn hemm barra d-dinja edha tisħtu twarbu minn ħajjita. U bekk sfortunatament id-dinja sejra lura. Mhux għax għandhom ħsieb, imma xwarbu dak li jista' jdawwarulhom. U meta toħroġ tevanġelizza, toħroġ b'tir li tpoġġi dak il-bniedem li hu ħażin, imma poġġih biex tfakru li huwa għadu maħbub mant il-missier. U li l-missier ħarreġek hemm barra biex iridu lura. Tieħ l-imħabba tal-missier. Hu ismu, ikdbu, pitlob għalih. Inti li għandek it-tfal tiegħek li forsi għadhom ma jiġux hawn. Għadhom forsi ma ġewx għand il-mulej, għadhom lura dek tarhom il-bot tiegħek qatt titlob għalihom. Ma jfissirx għax ma ġewx illum mhux ġejjin għada. U jekk ma titlobx inti għalihom min ħajjitlob? Aħna rridu neqpaw sodi. Fih. U l-fidi tagħna ma tistaħbix. Grazzi Ġesu, illi il-mulej f'kull ħaġa li rajnih jagħmel dejjem kien fil-fidi. Dejjem fakkar li d-demonju xem miktub. U fl-aħħar ftit meta kien fil-ġnien qed jitlob waħdu fejn l-apostli raqdu. Kien mument li Ġesu seta' jċedi. Għax kien jibes. Kien jaf minn xiex ħajaddi, minn dak kollu li kien ħajaddi minnu, dak it-terrur kollu. Beka x'kien jaf li ma kien issa tkun faċli. Imma kien jaf li dik hija l-uniku way li baqa' biex aħna stajna nsalvaw. Qamu Marja jtilhom qallhom ejjew ħatisrum sija waħda miegħi. Waħda. Dat nitkellmu ma dawk in-nies li kienu miegħu kuljum. Fl-iktar ħin li kellu bżonn Ġesu sapruħu waħdu. Ma kellu lil ħadd. X'għamel Ġesu qata' qalbu telaq lem u qalmu fl-aħħar mill-aħħar ma jridux jafu nitlaq lem mhux xort. Baqa' hemm. Ġifieri jekk inti taħseb li għad waħdek, titlaqx għax alla l-missier kien qed jisimgħu. U qallu tkun magħmula r-rieda tiegħek. U bekk seta' jwettaq dak li wettaq. Għax ħalla r-rieda tal-missier issir fih. Jekk inti taħseb li hemm xi ħaġa li l-mulej jitlobilek u inti għadek m'intix b'saħħtek biex tagħmilha, iddikjara li inti ħajsir dak li jrid hu mhux li trid int. Biex bħal men fis-sema jkun hawn fl-art. U inti dik il-vessela li baqa' fuq din id-dinja. U żomm ħaġa kbira ġo moħħok. Ipprova żomma fuq moħħok. Illi dak l-ispirtu li qajjem lil Ġesu mill-mewt. Dak l-istess spirtu jgħix ġo fik. Jekk inżommuha hawn li d-demonju ħatremblu bil-qawwa talla li jkun hemm tgħix ġewwa fik. U tibżawx id-demonju jitrembel meta jarana. Għax ma jarax lilu lilek. Għax jekk jara lili jafu werwinniw kieku. Daqs kemm hu ikraħ miskin. Ġveri ikraħ. Għandi ħabib tiegħi kieku jagħmlu kemm inti kjaħ. Grazzi mulej għalih għax dan huwa persuna illi għandu ċertu disabilità, imma grazzi mulej, Fabien taf, Alessandro jaf, Lorin jaf, ħafna minnkom tafuh, u Warren li jagħti eżempju lil ħafna nies ixxandar lil Kristu bla waqfin. Iġifieri għalkemm il-ġisem tiegħu forsi għandu ċertu bżonnijiet, imma ma jieqaf qatt ixxandar lil Ġesu. Grazzi mulej. U għalhekk aħna għandna nkomplu nagħmlu dan ix-xogħol bla waqfin. Illa għaliex bħalna u oħrajn terġgħu min jagħti jiġi persegwitat iktar minna. Li saħansitrek isem il-Ġesu jiġi maqtul. Imma xorta din ixandruh. U aħna sa dal-moment sal-lum għad għandna l-opportunità li noħorġu hemm barra u nxandruh għalkemm insibu forsi oppożizzjoni. X'jiswa? Jekk minn dik l-oppożizzjoni jisalva wieħed, diġà hija wertet.
bħal meta ġara ta' Sodoma u Gomorra. Għallu ma jekk ikun hemm wieħed. Il-mulej xorta tarbitlu qalbu biex dak joħroġ. Bħal Noè baqa' jistenna. Min jaf kemm ħaduha biċ-ċajt li jgħidulhom li ġej dak l-ilma kollu. Kemm raw ħiblaħ. Kif jista' jkun? Qatt ma raw xita. Kif ġej dak l-ilma kollu? Minn fejn ġej? Imma meta seħħet, kulħadd induna. Għax kulħadd esperjenzaha. Bina din jitku għax qed ngħidu Ġesu reġa' ġej. Ma xi ħajjina laq dak il-bieb kemm ħajjgħidu the river of love kemm qalulna li ġej għar-rapture u Ġesu reġa' ġej. Kemm evanġelizzaw li kemm xandru li kemm kont iblaħ. F'isem Ġesu Kristu ma jintilfux ħafna. Għax il-mulej jikbi għalihom. Għadu jikbil dawk li hemm fl-infern sal-lum. Imma sfortunatament u jaf li mhux hu bagħathom, mela ma jistax jerġa' jtellagħhom. Imma kienet l-għażla tagħhom li mmorru hemm. Għax Alla qatt ma jibgħatek dbagħti. Aħwejja nagħmlu kuraġġ ta'. Ejja ma naqtawx qalbna volja naraw il-mewġ ġej. U jekk inti qtajt qalbek, illum irridek terġa' torbod. Baqa' iktar messaġġi x'jingħaddu. Baqalek iktar x'tirċievi titlaqx. U jekk inti għad id-dar u għadek ma ġejġ, ilbes u ejja. Ħalli tirċievi. Qed tirċievi d-dar serraħ moħħok għax il-mulej xorta ħajtik. Imma once li tkun jataw ħad tirċievi iżjed. Grazzi Ġesu. Jekk inti qtajt qalbek, kull ma nitolbok tqum bil-wieqfa, jew ejja nqumu kollha ħalli nagħmlu kuraġġ il min forsi qata' qalbu biex niftakru li forsi f'xi mument kollha kemm aħna qtajna qalbna. U nagħtu glorja lil mulej. Mulej qaddis nirringrazzjawk. Nirringrazzjawk missier li inti qatt ma tħallina waħedna missier. Nirringrazzjawk mulej li inti triq u s-salvazzjoni mulej. Nirringrazzjawk missier li inti tajtna lil-libnek mulej. Biex ikun dak is-sagrifiċċju biex jerfa' dik il-kollha li suppost ħadna aħna mulej. Nitolbuk tħallinix ninxfu mulej. Għajjem fina dak in-nar li inti tfajt mulej. U f'isem Ġesu Kristu aħna ħankunu dik l-armata f'Efesin 6 libsin il-kurazza u l-armatura sħiħa, alleluja. U ħankunu fuq qoddim inxandru l-ismek u maqudin miegħek mulej. Għal-glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Grazzi Ġesu. Grazzi mulej.